infetħu l-applikazzjonijiet għat-tielet edizzjoni tal-Festival Mużika Mużika li se jsir bejn it-23 u l-25 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chairman ta' Mużika Mużika Raymond Buġejja esprima x-xewqa tiegħu li għall-edizzjoni li ġejja Mużika Mużika jkompli jagħti spazju lil ġeneri mużikali aktar diversi. Snin oħra kellna konkurrenza qawwija qed nispera konkurrenza aħjar dis-sena u qed nispera wkoll f'aktar ġeneri ta' mużika differenti. Tibżawx. Hekk għandek mużika, rhythm and blues, jazz, blues, kwalunkwe tip ta' mużika. Jekk l-istandard huwa tajjeb, sa tikkompeti. Ħalli rasek fejn issiba, tkulla għaddi il-bib miftuħ, poġġi, tirasuna tajba, frixku l-aħmar in-nisdu. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aaron Zara tkellem fuq l-importanza ta' mużika mużika kemm għal Festivals Malta kif ukoll għal-lingwa Maltija. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għal rridu nkomplu ninvestu f'dan il-festival li se jservi bħala pjattaforma fejn l-artisti jesponu it-talenti tagħhom bil-lingwa Maltija. Intant ħabbar li l-premijiet għar-rebbieħa ta' Mużika Mużika se jkunu ta' 20,000 euro l-ewwel post, 10,000 euro t-tieni post u 5,000 euro għat-tielet post. Flimkien ma tħabbir tal-edizzjoni li jmiss ta' Mużika Mużika ġimnidu wkoll il-video mużikali tal-kanzunetta Bla Tarf li rebħet l-edizzjoni ta' Mużika Mużika fit-tieni edizzjoni tal-festival. Dal-moment kemm stennejnih, it-tnejn flimkien ħdimna għalih, għalkemm forsi diġà taf imħabti għalik hija bla tarf. Tini dejk jien hawn għalik, jien lest li nipproteġik, imħabtek għamlitni kuntent, dan għatnej dan il-moment. Is-sottomissjonijiet għal Mużika Mużika 2023 jistgħu jsiru kemm online fuq is-sit www.musicamusica.mt kif ukoll bl-idejn fl-uffiċċini ta' Festivals Malta tal-Furjana. L-applikazzjonijiet jagħlqu fil-15 ta' Settembru li ġej. Għadek għastaf x'għandi bik, f'ħakkatajn jgħaddu is-snin, ma saqajna u sewġ kejkni, ma nixbax nimlikom bews, għalija tkunu